Il-Prim Ministru Joseph Muscat bla soluzzjonijiet. Din kienet ir-reazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil waqt il-programm Newsfeed fuq Net Television wara d-diskors tal-Prim Ministru Joseph Muscat fil-Parlament. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil sostna li f'diskors ta' satejn il-Prim Ministru naqas li wieġeb dwar l-iskandli u naqas li jagħti s-soluzzjonijiet. It-talba tal-korpi kostitwiti biex il-prezzijiet, it-tariffi tad-dawl jorħsu, it-talba tal-witi injorom. It-talba tagħna biex il-petrol u d-diesel jitraħħas għal-konsumatur injora. Xejn ma wieġeb xejn fuq l-ebda skandlu. Jiġifieri meta taħsar kollox issib illi bluff kemm trid. Imma sustanza lew. Simon Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista fid-dokument tiegħu enfasizza l-ħtieġa li l-iżvilupp ekonomiku jkun wieħed sostenibbli u li l-ġid jitqassam bejn kulħadd b'mod ġust. Il-politika li miexi biha Joseph Muscat ita infiq bla doċċ, budget li jagħti ftit lil poplu imma jagħti ħafna lil tal-qalba. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal fid-diskors tiegħu li l-Prim Ministru ma semma ebda proġett ta' infrastruttura u l-Prim Ministru gideb meta qal li d-dejn naqas. Ma id-dejn ta' pajjiżna żdied b'9 biljun euro. Min kemmilu li huwa sar Prim Ministru. Simon Busuttil qal li l-Prim Ministru gideb meta qal li ma daħħalx taxxi. Ma dan il-gvern f'dan il-budget stess daħħal taxxa ġdida fuq it-turizmu. Kull turist li ser jiġi hawn se jibda jħallas taxxa. Il-Malti li jmorru għawdex, jew f'hotel f'Malta, ħajħallsu t-taxxa wkoll. Dik mhux taxxa ġdida. X'jiġifieri jiġi jgħid li ma daħħalx taxxi. Jew nkella l-eco contribution biddilha u għamilha taxxa ta' sisa fuq pereżempju il-fliexken tal-ilma illi nixtru. Fid-diskors tiegħu il-Prim Ministru ammetta li jrid jibqa' jixtri l-elettriku bi prezzoli u jrid li dan jagħmluh ukoll gvernijiet futuri. Il-kap nazzjonalista qal li l-Prim Ministru ma tkellem xejn dwar l-imġiba tal-Ministri. Simon Busuttil isostni l-weda tiegħu li sa tmiem is-sena jippubblika proposti għal politika nadifa fosthom dwar kif isiru ħatrit pubbliċi u l-ġlieda kontra l-korruzzjoni biex ma jirrepetux każi bħal dik tal-Premier ta' Gaffarena jew ta' Identity Malta. Tal-gvern jala għajnejh qiegħed għall-korruzzjoni, ara Cafe Premier, ara Gaffarena. Il-Ministru xejn ma tkellem fuq dan. Ir-risposta tiegħi hi ser nagħmel jiena lista ta' proposti konkreti illi jidħlu fis-seħħ mal-ewwel Gvern Nazzjonalista, inkluż kodiċi ta' etika ġdid għall-Ministri sabiex kulħadd jaf l-standards li nistenna mill-Ministri ta' Gvern Nazzjonalista. Hija min-naħa tal-Prim Ministru li minkejja l-weda ta' trasparenza għadu jżomm sigriti diversi kuntratti u tradimentu ingann li qed idejjaq lil Maltin u Lawċin ġenwini anke dawk laburisti li qed iħossuhom urtati bl-atteġġjament ta' Joseph Muscat. Simon Busuttil qal li hu jħossu responsabbli lejn il-poplu kollu u jrid li d-deċiżjonijiet li jieħu ikunu deċiżjonijiet meħuda b'sens komun.